Attentat ta' qtil, attentat ta' feriti gravi li kaġuna feriti fuq pulizija li saq b'mod perikolus li ma qobdix l-ordnijiet tal-pulizija u li ju reċidif kienu fost lista twila ta' akkużi miġubin kontra Aiden Bartolo, iż-żagħżugħ ta' 24 sena li l-ħamis skatta operazzjoni twila tal-pulizija. Blajnuna tal-Krozzi u akkumpanjat mill-avukati Franco De Bono, Francesca Zarp u Marion Camilleri, Bartolo wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest minħabba natura gravi tal-akkużi li hu mixli bihom. Mal-intemmet is-seduta, Bartolo ttieħed l-isptar Mater Dei fejn kien qed jirċievi kura għal xi ġrieħi li sofra dakinhar stess tal-inċident. Aiden Bartolo tressaq il-qorti s-sibt wara nofsinhar quddiem il-maġistrat tal-Assa Lara Lanfranco. Iż-żagħżugħ kien instab mistoħbi fost is-siġar u fil-ħaxix fil-miżieb wara s-sigħat infittex. Kollox beda meta Bartolo kien qed isuq fil-mellieħa u ntebaħ li kien qed jiġi segwit mill-pulizija. U wasaq b'veloċità kbira u mifhum li waqt li kien qed iseħħ dan kollu ġew sparati wkoll xi tiri. Bartolo baqa' jsuq lejn iż-żona tal-miżieb fejn ħalla l-vettura li kien fiha u ħarab. Il-pulizija, uħud minnhom libsin ġgieget bulletproof, kif ukoll uffiċjali tal-Forzi Armati li kienu qed jgħinu fit-tfittxija minn helikopter għamlu kważi 6 sigħat ifittxu lir-raġel li eventwalment instab l-ħabta ta' nofs il-lejl. Bartolo kien magħruf mal-pulizija u rapporti mhux ikkonfermati qalu li huwa involut f'ċirku ta' traffikar ta' droga. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ se titmexxa mill-avukat Anthony Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, assistit mill-Ispettur Marshall Malija.